Il-lejla tajba din hija l-aħħar taħdita għal din is-sena akademika tal-proġetti Tradizzjoni Orali. Illum għandna magħna lil Elaine Vella, għallima tal-Malti, u għamlet it-teżi tal-baċellerat tagħha li tmexxiet mill-professur Manuel Mifsud dwar il-ġbir tal-materjal lingwistiku fil-programm Seħer il-Malti tal-professur Manuel Mifsud u s-Sur Thomas Spaċ. Għalhekk f'din it-taħdita se tkun qed titratta l-arkivju lingwistiku li qed jinbena permezz tal-programmi ta' Seħer il-Malti dwar dak li jingħad fil-programmi, jiġifieri il-kliem u l-idjomi bil-varjazzjonijiet tagħhom kif jingħadhom il-poplu, flimkien ma' ta' kurzitajiet lingwistiċi u siltiet letterarji li naturalment mingħajr dokumentazzjoni ma' żmien faċilment jintilfu. Grazzi ħafna, nħalli fidejk. L-għalet nilqakom u grazzi tal-li ġejtu wkoll. Mela, kif qaltilkom Janika jiena l-lima tal-Malti u ma ħankellem ftit fuq il-proġett u x-xogħol li qed naħdem fuq u marbut mal-programm ta' Seħer il-Malti. L-għalet ħanagħtu ta' xi ħarsa għal dak li se jiġi diskuss. Din it-taħdita l-ewwel ħanitkellem ftit dwar il-programm u naraw ftit ħarsa lejn l-istorja tiegħu, okej, għandu storja daqsxejn twila. It-topoloġija tal-programm, il-karattru tal-programm, imbagħad dwar il-ġabra li qed nagħmel li qed naħdem fuqha tal-materjal lingwistiku li jingħad fil-programm, l-utilità ta' din il-ġabra ta' dan ix-xogħol u l-għana ħari ta' dan il-ġabra. Mela. Nibdew bil-programm. Il-programm isir bħalma tafu fuq Radio Malta bħalissa, isir nhar ta' Sibt wara l-aħbarijiet ta' nofsinhar. U bħalissa jittella u ilu għal numru twil jittella minn Sur Thomas Spaċ u l-Professur Manuel Mifsud. Dwar x'inhu? Il-programm Seħer il-Malti, jekk segwuh u forsi għal min ma jafx dwar x'inhu, dan huwa dwar programm dwar l-Ilsin Malti. U dak kollu li huwa marbut miegħu fil-fatt huwa jiddiskuti qatt ta' oqsma marbutin mal-lingwa li se naraw ukoll iktar il qudiem. U l-programm jiġbor kliem u espressjonijiet fosthom kliem li konna naħsbuh mejjed permezz anke tas-semija li għandhom huma tassew importanti f'dan il-programm. U jiġbor ukoll tifsiriet u s-sumaturi lid-dizzjonarji li jaf għadhom laqas ġabruhom. Ġifieri għax huma naturalment dizzjonarji ma jiġbrux il-kliem il-lingwa hija ħajja, allura mhux dejjem il-dizzjonarju ma jiġborx kull kelma li jaf tingħad bil tinħoloq. Barra minn hekk jiġbor ukoll varjazzjonijiet lingwistiċi u dialettali peress li jipparteċipaw ħafna semija wkoll minn lokalitajiet differenti. U għalhekk nistgħu ngħidu li dan il-programm huwa għodda għal arricchiment tal-wirt lessikali u semantiku fost ħafna affarijiet oħrajn. Huwa programm li jiġbor ħafna informazzjoni u fil-fatt dan l-informazzjoni tinġib kemm il-xandara nfushom, il-Professur Manuel Mifsud u Thomas Spaċ, iżda wkoll mill-ħafna semmija li jipparteċipaw b'xi mod jew ieħor fil-programm. Fil-fatt jieħdu sehem ħafna semmija li jisimgħu kemm in Malta minn hawn anke emigranti li ta' spiss anke jċemplu jew jipparteċipaw b'xi email jew xi messaġġ. U għalhekk huwa ġabra rappreżentattiva tal-użu lingwistiku tal-Malti llum għax huwa dejjem tiġbor dak il-kliem li jingħad bħalissa jew li forsi ma tantx jingħad skont il-qasam partikolari tkun tiġi diskuss. U għalhekk huwa dan huwa pjattaforma l-kelliema kollha tal-Malti. Dan jilħaq lil kulħadd, mhux biss lil min u xi għaref xi qasam partikolari jew għand xi livell għoli edukattiv imma lil kulħadd. Storja qasira tal-programm. Il-programm beda fl-2003 bl-idea ta' Charles Colleiro u miegħu kellu lil Carmela Zoppardi u dak iż-żmien il-programm kien jismu Kellimni bil-Malti. U dan dam sena b'dan il-format. Bejn l-2004 u l-2008 minflok Carmela Zoppardi ingħaqad ma' Charles Colleiro l-Professor Manuel Mifsud
fejn hu kompla jieħu sehem beda jieħu l-irwol tal-espert fil-qasam lingwistiku fuq il-programm. Fl-2009 minflok Charles Colleiro bdew jipparteċipaw f'dan il-programm Donna Borg u Dr. Alvin Vella. Xi drabi kien hemm ukoll anke parteċipanti preżentaturi oħrajn fil-programm f'dawn is-snin. U hawnhekk il-programm bidel ismu ħa l-isem ta' kelma bejnietna. Tajjeb li ngħidu hawnhekk il-programm kien isir fuq l-RTK, mentri llum qed isir fuq Radio Malta. Fl-2011 imbagħad mill-2011 sal-lum il-programm ħa l-isem ta' Seħer il-Malti ħaxejra ftit iktar differenti anke bil-mod kif kien jittella qabel fil-bidunet tal-programm kien anke iktar marbut fuq mal-ortografija u kliem b'dak il-mod, mentri issa jidur ma' ħafna qosma differenti tal-lingwa. Jiena llum ħanifokka aktar fuq Seħer il-Malti minn mindu l-isem ta' Seħer il-Malti minn 2011, jiena hemmhekk l-iktar li bdejt naħdem. Fil-fatt xandara huma dawn Thomas Paċ u Prof. Nifsut li qegħdin magħna hawnhekk illum. Xi ħaġa żgħira dwarhom, Thomas Paċ huwa il-Direttur Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Insin Malti, filwaqt li l-Professur Manuel Mifsud kien kap tad-Dipartiment tal-Malti mill-2004 sal-2011, kien l-ewwel President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Insin Malti u sal-lum huwa lettur u d-Direttur tal-Kors tal-Qari tal-Provi bil-Malti, fil-Malti. U għalhekk dan juri jiġifieri l-programm huwa mmexxi minn nies li wkoll huma jafu tajjeb ħafna s-suġġett ovvjament. Dan wassal il-programm huwa maħbub u ta' suċċess l-ewwel nett mill-ammont twil ta' snin li ilu jsir issa qiegħed fit-19 sena tiegħu. U hemm ħafna raġunijiet jiġifieri għaliex huwa maħbub. Fil-fatt kif anke jingħad minn ħafna semmija li jċemplu li jgħidu kemm jirringrazzjaw li jgħidu grazzi tal-programm u proset. Fil-fatt juri li l-programm huwa maħbub ħafna għaliex għandu qatt kbir ta' semmija u parteċipanti fil-programm kemm minn Malta minn Għawdex u lilin kif qed qabel aktar kmieni. U qatt sar kejjen jew preżenzi rikorrenti fil-programm ħafna drabi min jsegwi l-programm ta' sikwit jinduna li hemm qatt ta' kelliema ta' semmija li jipparteċipaw fil-programm u fil-fatt imbagħad jindraw anke mill-leħen normalment kulħadd tidra l-persuna. Fil-fatt xi wħud mill-eżempju nagħti xi eżempji minnhom għandna lil Fridu tan-Nadur li kemm il-darba kien jipparteċipa u jagħti ħafna kliem, vokablarju ġdid u xi idjomi. Charlie Micallef minn Sydney, Australia, kemm il-darba kull darba tarfu b'dan il-mod. Dan juri wkoll minn fejn kemm il-programm maħbub jinstema' anke minn tant bot. Joe Cheney li tartajjat magħna kemm il-darba kien jipparteċipa fil-programm għal numru twil ta' snin. Victor Changura, Jensina Micallef, Charles Buttigieg minn Toronto, il-Kanada. Tajjeb jiġifieri dan juri kemm il-programm huwa popolari wkoll ma' ħafna semmija, ċoħe dawn huma uħud minn ħafna. Il-programm huwa maħbub ta' suċċess ukoll permezz minħabba tal-xandara nfushom għax huma li jaqdu jistiednu lin-nies fil-programm l-semmija u huwa popolari u huwa ta' suċċess l-ewwel qed minħabba li huma kapaċi jitkellmu dwar is-suġġett għandhom għarfien vast u profond ħafna tas-suġġett. Barra minn hekk huma joħolqu atmosfera ta' sew akkoljenti. Jista' ngħidha jien però jista' jgħiduha ħafna oħrajn mill-mod kif jilqgħu lil ħaddieħor u li jinkludu lil kulħadd. Jiġifieri m'hemmx limitu ta' jekk inti m'intix kapaċi jew inti kapaċi tifhem ħafna jew jinkludu lil kulħadd. Barra minn hekk ukoll naħseb waħda mill-iktar ħaġa importanti hija dik l-umiltà.
li għalkemm huma jarfu ilhom jafu sewwa s-suġġett, però jarfu li wkoll xi drabi hemm xi kliem li forsi ma jafux huma u jarfu li hemm ħaddieħor li kapaċi jgħallimhom ukoll. Mhux jgħallimhom biss, però anke jaqsmu l-erf tagħhom ma' ħaddieħor joffru din il-preżenza, din l-opportunità li ħaddieħor jipparteċipa magħhom. U jaqsam joffri dan il-pjattaforma fejn din l-informazzjoni se tinqasam ma' kulħadd. U għalhekk il-programm ta' Seħer il-Malti huwa magħmul kemm ix-xandara u kif ukoll missemmija. Huwa programm li jaqgħad it-tnejn flimkien. Qed li huma għandhom irwol importanti ħafna. Biex nimxu ftit tat-tipoloġija tal-programm, it-tipi ta' programmi li jsiru fuq Seħer il-Malti, l-ewwel nett dejjem fiċ-ċentru hemm il-fatt li l-programmi jdu jagħtu gost u jkunu ta' tagħlim għal dawk li qed isegwu. Fil-fatt ħafna mill-programmi jiġu wkoll l-idejat tal-temi tal-programmi jiġu minn dak li jgħidulhom is-semija stess, jieħdu l-idejat tas-semija biex huma joħolq programm marbut pereżempju fuq qasam partikolari. U barra minn hekk ovvjament qed jgħallem programm ta' tagħlim. Fil-fatt dan uħud mill-programmi li jsiru, programmi b'suġġetti sempliċi meħudin mill-ħajja li jinvolvu ġbir ta' vokabularju, espressjonijiet marbutin ma' xi tema partikolari. Fil-fatt tisib li għadha stess kien fuq il-baħar, pereżempju, u xi qasam partikolari jew xi kelma partikolari. Fil-fatt dan juri wkoll kemm hemm x'jista' jingħad fuq affarijiet żgħar tal-lingwa. Fil-fatt minn verb tista' toħloq programm sħiħ. Hemm ukoll programmi dwar aspetti lingwistiċi partikolari jew figuri tad-diskors, pereżempju l-onomatopeja, l-ironija, l-iperbole. Hawnhekk nagħti wkoll eżempju ta' silta meħuda minn programm wieħed fejn jiddiskutu dal-programm huwa dwar l-espressjonijiet espressjonijiet sarkastiċi. Sewa l-ewwel nett normalment ħafna mill-programmi dawn il-programmi dejjem ġew introdotti mill-professur u fejn pereżempju f'dan il-każ u jispjega x'inhu sarkażmu biex imbagħad il-parteċipanti semmija jkunu jistgħu jikkontribwixxu b'tali mod li jżommu ma' dak is-suġġett kemm jista' jkun. Ħanisimgħu silta qasira. Is-sarkażmu għax il-kelma ħanispjegaw ftit il-kelma. Is-sarkażmu ikun meta titkellem l-ewwel nett b'ironija. Sewa ġifieri m'intix qed tgħid il-kliem kif inhu, kif trid tgħidu, qed iddur bil-kontra anzi. Qed tkun daqsxejn diplomatiku. Ekku, ma fis-sarkażmu ma tantx ġifieri mhux diplomatiku għax iweġġa iktar, inigges, ikun indirizzat lejn persuna. Normalment isir meta inti tgħid il-kontrarju ta' dak li qed tara. Jew tesaġera. Jew tesaġera. Ġifieri, inti isek qed tgħidlu dan naqas minn xi ħaġa jew ma jogħġbokx f'xi ħaġa. U inti tmur l-estrem biex turi kemm hu nieqes minn dik il-ħaġa. Ħanejt pereżempju, ħanati eżempju, jitla wieħed jiżattat biex ikanta u dan la vuċi m'għandu u la untunat u la xejn. Ngħidlu Pavarotti ħej. Ġifieri immort u semmejt l-ola li tista' tkun. Biex hu iktar jidher baxx u iktar jaqla. Ukoll minn barra li jintroduċi daqsxejn is-suġġett dwar xi x'inhu, jagħti anke xi eżempji biex anke jagħti idejat ta' x'jista' jintqal mis-semmija. U hawnhekk fil-fatt ħanati eżempju ta' wieħed mis-semmija li tagħti xi espressjonijiet sarkastiċi. Insellmulek. Hello. Iva. Għennek proċess tal-programma xindum nistenna minn 6 Napprezzaw. Grazzi. Għandi tlieta xinajdlek, waħda meta xi ħadd ma trix taqbadlu l-karozza jgħidulu, itfala 1 cent. Mela. Issa aħna qabel li niftakara itfala 6. Itfala 6. Tajba di. Oħra, pereżempju jew xi ħadd jgħidlu inti x'tagħmel, jien gallerija. Kemm isabi ħadi proset, jien gallerija. Ġieli jgħidlu ndur bil-ħwejjeġ ukoll, di ħelwa. Għax jgħidlu x'tagħmel inti, indur bil-ħwejjeġ. Mhux qed jgħidlu x'jagħmel. Normalment indur tfisser li ibih pereżempju minn ħanut għal ieħor jew minn rokna għall-oħra.
Imma fil-fatt qed jgħidlu indur bil-ħwejjeġ. Sewa, kulħadd bil-ħwejjeġ idur. Għandi oħra, waħda hekk li b'sapu li tuża. Issa l-pulena di. Isa l-pulena, isa l-pulena. Tajba. Grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Anka għaxej ideja ta' xintqal fuq il-program. ħafna drabi dan juri wkoll jagħti gost. Sewwa mhuwiex biss informattiv u kemm jista' jkun anki għamluh wieħed li jferraħ ukoll. Interessanti wkoll. Xi tip ta' programmi oħrajn għandna programmi marbutin mal-letteratura Maltija. Xi drabi anke jlaqgħuna ma' figuri letterarji tal-immoddi uħud meta xi dawn ikunu ħallewna, xi drabi anke jinstemaw jew jissemmaw xi intervisti ma' dawn il-figuri biex jinstemaw anke leħinhom. Jew anke laqgħat ma' awturi ħajjin, inkluż dawk li għadhom jibdew. Tajjeb. Hemm programmi wkoll dwar snejja partikolari, ngħidu aħna tal-ħaddiet, tar-raħħal, u jsir programm fuq din is-sena partikolari. U għalhekk ħafna drabi jiġi mistieden xi ħaddiem tas-sena biex ikun jista' jitkellem dwar dik is-sena partikolari, jagħti anke vokabularju u espressjonijiet li ntqalu fuq dik is-sena. Jew anke xi student jew studenta li tkun għamlet teżi dwar il-qasam partikolari tas-sena partikolari. U hawnhekk ħansemma silta meħuda mix-xogħol mis-sena tal-bini fejn dan kien Paolo Kassar li kien ukoll semmih li ġie mistieden fuq il-programm dan kien fl-2013, jiġifieri ilu mhux ħażin. Hawnhekk jitkellem fuq ix-xogħol tal-barrieri u jagħti xi kliem li jintuża. Sewa. L-ewwel tkellimt miegħu jien ukoll fuq ix-xogħol tal-barrieri. Għalli li meta tinqata' ġebla jgħidu ħasset u xek. Iva, dika il-ġebla il-baqqunir kien jagħmel kunjiera. Toqba tawwalija. Tawwalija, sewa. Mbagħad iddaħħal. Kienu la kunjiera, prof, kelma Maltija. Issa fija kien iddaħħal il-Esso Skarpel oħxon kbir. Fil-ġnub jagħmel iċ-ċapep. Iċ-ċapep, hux sewa. Esso ponta pulir, xfafar, speċi ta' u jibda jagħti bil-massa li qed li ta' 12 wiżna. Mela għamel il-kunjiera. Għamel il-kunjiera. Qiegħed biex tejħadit ħanejdulhom iċ-ċatti u veru. Għamel l-iskarpell oħxon. Mbagħad tefa' l-iskarpell bejniethom, allura l-iskarpell iktar ma jtieħ, iktar jiftaħ. Kif jara li l-blata? U ma jeħilx, għax għalhekk il-ġnub tal-ħadit, biex ma jeħilx, inkella fil-ġebla jeħellek, u xibda jeħel. Għax imbagħad meta teqqasam, mbagħad tħoss. Mbagħad meta jgħid il-ġebla ħasset. Ħasset, jibda jismaħħa. Inqatet mimma omma. Jibda jismaħħa. Le, huwa jinnota ċertu konsenturi, ċertu xquq. Sewa. Hemm programmi wkoll dwar xi aspetti kulturali Maltin, brabta mill-lingwa, ngħidu aħna eżempju fuq il-arċilla jew xi għandna tradizzjonali, poeżija osra fil-fatt isiru iktar minn programm wieħed saru fl-epigrammi, il-ħajku ngħidu aħna. Tebdi stampa tal-arċilla. Isiru wkoll programmi dwar il-Malti kif jintiseċ mal-mużika f'ġeneri artistiċi differenti, pereżempju flana, l-kalzunetta, l-innijiet, bil-preżenza anke ta' kantawturi u liriċisti jew kantanti. Darba niftakar pereżempju kien ġie mistiedna Dorita Bezzina, tkellmet ukoll dwar Gaetano Kanta u l-mużika tiegħu. Xi programmi mistennin esperti f'xi qasam tal-Ilsin Malti, ngħidu aħna pereżempju meta ġie mistieden Dr. Mario Kassar li kien tkellem fuq il-konjomiet Maltin, fost dawn hemm ħafna oħrajn. Programmi pa' persuni li ħolqu jżommu s-siti li jgħinu l-Malti fuq l-internet, pereżempju s-sit tal-Miklem, li fi ħafna informazzjoni u kliem marbut mal-Malti. Programmi b'xi semmija tal-programm stess bħala mistednin li jistgħu jindirizzaw lis-semmija l-oħra. Bħalma sar kif semmejt pereżempju meta ġew mistieden Paolo Kassar jitkellem fuq is-sena tal-bini. Daqsxejn ħemxu issar fuq il-karattru tal-programm. L-ewwel nett bħalma tafu dan huwa programm li jsir bir-radju, li fih kemm vantaġġi kif żvantaġġi tiegħu ir-radju. Waħda mill-affarijiet li għamlu parti minn dan il-programm huwa l-fatt li dan jeleb id-differenza bejn min jaf jikteb u min le. Peress li huwa jixxandar permezz tar-radju,
l-importanti li tkun kapaċi tisma'. X'inti b'dan il-mod anke min mhux kapaċi jaqra jista' jipparteċipa u jifhem fid-diskussjoni tkun qed issir fil-programm. Dan iżomm ix-xhieda ħajja tal-vuċi tas-semija. Il-fatt li huwa bir-radju x'inti tisma' l-vuċi tagħhom stess, u billi l-medju tar-radju mhux favorit miż-żgħażagħ l-età tas-semija ixxaqleb lejn l-età matura. Fil-fatt dan juri anke l-istatistiċi ta' riċerka li kont għamilt. Fil-fatt ħafna kif nafu ħafna drabi ir-radju ma tantx għadu mhux daqshekk popolari ma' nies ta' żagħżugħa. Il-programm juri l-Maltin kemm il-lingwa jafuha. Għax huma dan juri kemm kulħadd huwa kapaċi jifhem il-Malti, ċewe għandu l-kapaċità li jiddiskuti u għandu għarfien forsi f'qasam partikolari tal-Malti jew xi espressjoni li ħadd ieħor ma jkunx jafhom ngħidu aħna. Juri li l-Malti huma magħmul mill-Malti tiegħi u l-Malti tiegħek. Naċċettaw id-diversità fl-unità. Li m'hemmx kelma waħda li jekk jien ma nafix mela tiegħek mhux tajba. Fil-fatt hemm ħafna drabi hemm forsi jkun hemm xi varjazzjoni ta' kliem jew varjanti bejn lokalitajiet differenti. U dan dan juri li huwa jiġbor kollox. Tajjeb. Il-programm ukoll joffri kuntatt dirett u għalhekk juri r-realtà tal-lingwa Maltija. Ħaġa oħra, l-programm jgħin is-semija jintefħu kemm hu rikku fin il-Malti fil-fatt għalhekk issejjaħ Seħħer il-Malti. Permezz fil-fatt anke huwa xhieda wkoll ammont sostanzjali ta' programmi li saru biex tgħid kemm hemm affarijiet li tista' tiddiskuti u titkellem dwarhom u dejjem hemm iktar xi tgħid. U jipprova jiżgura li kulħadd jifhem dak li jingħad. Fil-fatt jisimgħu regolarment nies mill-livelli kollha minn professuri tal-università sa analfabeti nies li mhux kapaċi jiktbu. Hawnhekk naslu għat-tagħliema tal-programm, xi wassal dan il-programm, juri d-diversità tal-lingwa. L-lingwa kemm hi kbira, l-lingwa Maltija, u kemm hi rikka. U li hija fihom il-poplu stess. L-importanza tal-umiltà li inti tkun kapaċi tisma' lil ħadd ieħor, titgħallem minn ħadd ieħor. Li kulħadd għandu kontribut xi jagħti, tajjeb. Kulħadd għandu xi ħaġa x'jaqsam ma' ħadd ieħor. U li l-Maltin iħobbu l-lingwa. Dan il-programm anke bl-ammont sostanzjali ta' semmija u ta' nies li jċemplu u li jibgħatu messaġġi u emails l-xandara juri kemm il-Maltin vera tassew iħobbu l-lingwa, speċjalment anke dawk li jibgħatu b'mod jipparteċipaw regolari, jekk mhux kull ġimgħa. Ħanimxi issa għal-ġabra li għamilt jiena, il-ġabra tal-materjal lingwistiku fil-programm Seħħer il-Malti dak huwa ritratt fil-fatt ta' teżi li kont għamilt jiena. Fil-fatt dan ix-xogħol il-proġett beda mit-teżi li kont għamilt meta fi żmien fl-2017 kont bdejt nara daqsxejn wasal iż-żmien biex naraw daqsxejn x'teżi nista' nagħmel, fuq nista' naħdem. U kont saqt lejn prof Manuel Mifsud u diskutejt miegħu kont smajt il-programm tas-seħer u tħajjart li forsi nara x'nista' nagħmel biex nagħti l-kontribut tiegħi. U minn hawnhekk beda dan ix-xogħol li llum għaddej naħdem fuqu u sar proġett u li għadu għaddej. Fil-fatt da beda minn programm pilota, naturalment l-ewwel kellu diffikultajiet tiegħu biex tipprova ssib mod ta' kif ħatoħloq xi ħaġa li tista' tkun utli għal ħadd ieħor, issa nispjegalkom anke nurikom xi stampi ta' kif tidher u kif tinqara. U dejjem nipprovaw nirranġawha biex niżviluppaw l-aħjar metodu, l-aħjar qafas kemm jista' jkun effiċjenti għal min ikun jixtieq ifittex il-kliem u l-vokabularju li jintqal fuq il-programm b'mod miktub. Fil-fatt din hija kif qedtilkom hija binja kontinwa u proċess għall-aħjar metodu ta' ġbir dejjem tipprova tirranġa fil-fatt inbidel ħafna insomma inbidel daqsxejn il-mod tal-ġbir din hija kif kienet it-teżi fil-bidu fil-fatt biex nispjega ftit kif hija l-imqasma.
fuq net għandek it-terminoloġija din pereżempju kienet fuq il-programm fejn kien hemm mistieden Kita Tart li titkellem fuq il-futbol u l-espressjonijiet marbutin miegħu, fil-fatt il-programm kien ismu t-terminoloġija Maltija tal-futbol. Taħt għandna il-kelliema dawk li huma parteċipanti fil-programm u dakinhar kien hemm il-professur Manuel Mifsud, Dr. Alvin Vella u l-mistieden Kita Tart u għalhekk dak jiġu x-xandara l-mistednin. Imbagħad fl-ewwel tibda t-tabella, fl-ewwel linja għandna id-data tal-programm meta x-xandar u jiena niktibhom blura sewwa biex imbagħad jiġu f'ordni. Għandek is-sena, jiġifieri 12/3/24 fisser fl-24 ta' Marzu 2012. Dal-programm x'għandar dakinhar. Issa, imbagħad għandna kolonni differenti kien ibdew għal-bidu il-programm il-ġabra bdiet billi kont naqbad il-recording, grazzi għal-prof Manuel Mifsud kien imbagħathom li kun nista' naħdem fuqhom, naqbad jiena nismagħhom, naqbad l-ewwel 10 minuti u dak jiġu l-ewwel settur. Imbagħad naturalment kif nafu l-programm jiżvolġi u jitkellem fuq ħafna affarijiet differenti għalhekk inqasam f'partijiet differenti. U għalhekk kull ringiela tirreferi għal l-argument differenti li qed jintqal. Jiġifieri mbagħad jekk għandi 1.1 jiġifieri l-ewwel argument li ntqal fl-ewwel 10 minuti. 1.2 it-tieni argument fl-ewwel 10 minuti. U fil-fatt għalhekk imbagħad għandek it-tema, il-qasam, il-kelliem u d-deskrizzjoni. Dan ifisser mela jiena l-ewwel dwar xi qed jingħad, x'qed jingħad dak il-ħin, f'dak il-perjodu. Dak il-każ kien bdew jitkellmu fuq ir-reġistru tal-futbol u dak waqgħet taħt il-qasam ta' argument. U l-kellim dak il-ħin kien Kita Tart u hemmhekk kienet id-deskrizzjoni hija dwar xi qed jitkellem. Jisu ftit aktar dettall, jew x'qed jingħad mod partikolari f'dik il-parti tal-programm. U hekk jitkellem fuq il-ġabra ta' termini bil-Malti marbuta mal-futbol fuq dak li kien għamelu. U jibqgħu sejrin hekk. Fil-fatt imbagħad meta kont nasal għal l-ewwel 10 minuti, naqta' eżatt mal-10 minuti, jekk pereżempju perkażu f'dan eżempju, it-tieni 10 minuti bdew kienu jkomplu ma ta' qablu. Allura ktibt ikompli u dawk huma jiġifieri l-argument ikompli miegħu. U jibqa' sejjer hekk. Issa, dan huwa kif qed isir bħalissa. Inbidel ftit żejra, fil-fatt jekk tinnotaw fl-ewwel kolonna jekk tħares lejn fejn hemm il-ħin m'għadux qabel kien bil-0, 0 iktar l-isfel għall-ewwel 10 minuti. Minflok issa qed nagħmel bdejt irranġajthom anke dak li kont għamilt fi żmien it-teżi u bdejt bil-minuti preċiżi biex persuna jekk tkun tixtieq tfittex dak l-argument partikolari għandha l-ħin eżatt. Da jibqa' għaddej tul il-programm kollu. Mela l-ispeċifikazzjoni tal-qasma trattati fir-ringiela tal-qasam. Jekk tħarsu hawnhekk pereżempju, hemmhekk għandna qed nipprova nispjeċifika, nipprova nagħmel kemm jista' jkun programm dettaljat, ċe ġabra dettaljata. Għalhekk pereżempju fil-qasam fejn nitkellem fuq il-qasam, f'dan il-każ pereżempju vok snaj tfisser huwa nagħti taqsiriet qosra biex kemm jista' jkun ma jkollix ħafna informazzjoni f'din il-ġabra, ċe ħafna kliem. Tirreferi għal vokabularju marbut ma' snajja. Tajjeb. Let prozi ġifieri proza, xi tinqara xi silta tal-proza, fil-fatt eżempju hawnhekk silta li tinna venut fl-Amerika. Tajjeb. U dawn huma t-taqsiriet u l-ispjegazzjoni tagħhom, ġifieri xi jfisser ġifieri arg tfisser argument, etimoloġija, ġifieri meta nkun qed nisma' jiena nikklassifika dak li qed jingħad skont il-qasam. Tajjeb. U niktab it-taqsira tiegħu. Dan huma l-ispeċifikazzjoni xi jfissru kif kont qed ngħid qabel. Eżempju vokabularju marbut mal-mużika. Issa mhux dejjem huma b'mod partikolari jitkellem nagħti l-ispeċifikazzjoni għax ovvjament skont x'qed jingħad. Imbagħad għandna l-ispeċifikazzjoni tal-lokalitajiet. Tħarsu hawnhekk fit-tieni raba' kolonna, 5 kolonna, għandna pereżempju tlieta ħamr, dak ifisser li dik it-t tirreferi għat-telefonata. Jiġifieri jekk għandi tlieta, jiġifieri t-tielet telefonata ta' dak il-programm partikolari. U dan meta kienet titkellem
qal li huwa mill-Ħamrun, allura jiena ktibt il-tlet itri jirrappreżentaw dik il-lokalità, il-kodiċi postali tagħhom. U f'dak il-każ hemmhekk, pereżempju hemmhekk spjega ta' għallimilek. Emma wieħed sonitu tfisser l-ewwel messaġġ li nqara fil-programm, sonitu taqsira ta' sannat. Tajjeb, biex bekk inkunu nafu wkoll minn fejn intqalet din il-kelma. Issa, waqt drabi jingħadu xi affarijiet il-kelliem issemmih li jkun ċempel dakinhar jgħid jew li jkun sema xi kelma post partikolari. F'dak il-każ jien niktibhom fil-parentesi fil-ġem fid-deskrizzjoni, pereżempju hawnhekk jingħad il-kelliem li ċempel it-tielet persuna fil-programm mill-Ħamrun qal li semma l-kelma differenzja il-belt. Okay, velet għal-belt. Pereżempju ħanisimgħu silta qasira ta' Nisemulek. Hello? Iva, nisemmu. Għajdenna. Ċerti l-ħamrun. Nisemulek. Għajdina ċers. Għanajdlek għax li biex naqbu erba programmi u għajjed. Ma melax lista għandek għalina. Mela l-lum għandek lista twila. Il-ġuvni jitkellem fuq il-futbol. Sewa. Tal-futbol. Sewa. Il-kit. Naf frazin. Inti dilettant, ċers. Dal-tant ta' kollox ma biċċiet. Tajjeb, tajjeb. Għanajdlek, konna meta konna zaħra konna nabu fit-toro u kienu xiwet ikun aħjar minnek, jgħalek ġib il-ballu, ħanqot nallimilek. Sewa. Nallimilek ġifili, u tidribilja kuj Ekku, id-durbik, ux. Nallimilek. Nallimilek. Ma kan mattu jizik. U rrit najt oħra, Rafilla kienet mill-belt u flok differenza kienet tajt, differenzja. Iva. Fuq il-dizzjonarju, differenza t-zisti u koll. Differenzja t-eżisti u koll, ekku. Dik ġifiri memx differenza bejnietom it-tnejn istess. Memx differenzja, le. Differenza. Sewa, sempliciment illi tintuża imma l-lum komuni hija ħafna iktar differenza kif taf. Sewa? Imma tisma' nies. Fil-fatt tibta fuq id-dizzjonarju ta' kelmet il-Malti, jekk tara ġiba wkoll. Sewa, sewa. Le, sa fejna fjena memx differenza bejnietom, fit-tifsira. Ma la kienet Ġifieri. ma tintuża. Kienet tintuża, naħseb li naqset jiena. Mantiki, dak il-tradizzjonarju. Fih u koll. Ikun fih ukoll, ekku. Xissilu ftit laħareġ da. Ringrazzjakom. Grazzi ħafna. Grazzi li. tajjeb. Unek anka jider ukoll l-għunet u għal-kem dam ċempel, profej ċempel. U dawnek kiexet jiġifieri anka, prova kemm jista' jkun għati l-ispeċifikazzjoni. Issa, barra minn hekk barra t-tabella bl-iskrutinju ewlieni tal-programm, taħtu jkun hemm tabelli b'referenza għas-setturi. Tajb ġifri hemm tabelli differenti fejn jgħidlek dan il-programm mbagħad issemmew jew ġew diskussi u l-lista tal-kliem li ngħad, jiġifieri pereżempju jekk hawnhekk qabel fis-settur numru 11 għalna l-imilek niktibhom wara xulxin f'tabella taħt. Tajjeb, lista tal-kliem nieħu biss il-kliem li ntqal il-kliem kollu li ntqal fil-programm li nkun ktibt fil-tabella ta' fuq u niżilhom wara xulxin skont is-settur, tajjeb dawk jiġu f'ordni. Ġifieri barra mill-tabella ewlenija jkollok tabella tal-kliem, skont xi ngħid fil-programm, tabella tal-espressjonijiet, kien hemm xi espressjonijiet ta' xi poeżiji ma x'inhu huma. Kif qed taraw hawnhekk. U mbagħad fl-aħħar din hija l-iktar parti li forsi tgħin il-persuna biex issib il-kelma partikolari. Għandek il-ġabra alfabetika u referenzjali huma kollox f'ordni isek tara dizzjonarju. Tajjeb il-kliem kollha li ngħadu hawnhekk pereżempju din hija ta' sena partikolari waħda sensiela waħda tal-2011-2012, anzi l-12-13, u għandek il-kliem wara xulxin u oħra bl-idjom u l-espressjonijiet biex separajthom dak il-mod. U fil-ġemp imbagħad għandek hija id-data tal-programm biex imbagħad tkun tista' tagħmel referenza għall-programm oriġinali. Issa, kif nista' nsib jew nagħmel referenza għall programm, nsib dik il-kelma partikolari, nixtieq nfittixha. L-ewwel ħaġa trid tagħmel huwa ssib il-kelma jew l-espressjoni fil-lista alfabetika jew fl-appendiċi, f'dak il-każ l-appendiċi tat-teżi kienet l-appendiċi, però hawnhekk issa l-lista alfabetika wara xulxin, tibda minn hemmhekk, jien hekk eżempju nixtieq insib it-tifsira ta' ċima, ħansibha fiċ wara xulxin, tajjeb, insib il-data tal-programm.
Mbagħad insib it-tabelli tal-programm partikolari skont id-data mniżla fil-lista alfabetika, u hekk sibt il-programm. Tajjeb għandna data hemmhekk. U dal-programm inserta kien fuq in-numru Maltin. Numru 2 għax kien it-tieni programm, jiġifieri kien waħdu kien ġasar wieħed fuq in-numri. U mbagħad ħanħares lejn it-tabelli li hemm taħtu u nsib ċima naf li mal-kliem. Tajjeb. Allura nsib ċima, is-settur huma settur numru 12. Tajjeb, għand importanti tinnota s-settur fil-ġemp. U ssib ir-referenza tal-ħin mit-tabella ta' fuq, mill-ewwel tabella li fih l-iskrutinju kollu. Okay? Ġifieri hawnhekk ħansib is-settur numru 12 u ħnara il-ħin. U dan kien fil-21 minuta tal-programm. Mbagħad tiftaħ ir-recording, importanti tal-ġabra ma taħdimx jekk m'għandekx ir-recording propja. Okay? Tal-recording li sar. Tajjeb tiftaħ ir-recording tal-programm, issib il-ħin preċiż dak li insib fil-ġabra u tkun tista' taqrah dak il-mod. Pereżempju, jekk nixtieq insib li spjega kif insib hemmhekk niftaħ dak il-programm partikolari f'dak il-ħin, nista' nisma' li spjega ta' f'dak il-każ kellna ċima, investieħ, sija, def, pruwa, pappa u trakka. U dan kien fil-fatt, dak kien Fredu tan-Nadu li kien jispjega wkoll qabel il-kliem, il-verbi li ngħadu fil-marbutin fuq l-art għal fuq il-baħar. Ħanisimgħu ftit. Nsalmulek, Fred. Għaw ħafna kliem tal-baħar. Sewa. Il-baħar jgħidulu mod, u fuq l-art jgħidulu ieħor. Ħarbda minn ħabel oħxon. Fuq l-art jgħidulu ħabel oħxon. U għal-vapur jgħidulu ċima. Sewa. ċima. Iċ-ċima meta tużam għal-vapur biss qed tgħidilna. Ejwa. Sewa. U meta jaħbad xi ħadd wieħed ieħor ma jgħidux ħabat miegħu, jgħidu investiħ. Investiħ. Investiħ ħaħa. Di fuq il-baħar? Ejwa. Interessanti għax din mill-Baħrejn. Għax dina il-kelma interessanti għax din fit-Taljan tintuża għal meta wieħed jaħbad mal-ieħor jew wieħed itajjar il-persuna anka fl-art. Ejwa. Anka fit-traffiku ma jidherlix li qatt smajta użata. Jgħidu ħabat. Imma meta fuq il-baħar jgħidu investiħ ta' fuq. Mela fuq l-art taħbad u fuq il-baħar tinvesti. Sewa, investi. Meta jgħidu kunu fuq il-baħar jgħidu arġa lura. Bil-rivers, bil-nej. Sewa. Issa ma jgħidux arġa lura fuq il-baħar, fuq il-baħar jgħidu is-sija. Is-sija, Is-sija. Is-sija, sija, jgħidlu sija. Iġivi arġa lura. Kemm tajba konsa nistaqsih sewa sewdin għax nismaħħa. Is-sija qed tgħid? Jgħidlu sija, jew jgħidlu sija. Sija. Ekk Sewa. Sija. Sija, erġa' lura. Ħaġa lura. U pereżempju jgħidlu il-qudiem. Ir-reversja ġifieri. Fuq l-art jgħidlu r-reversja. Jew soq lura, pass lura. Jgħidlu sija lura. Sija lura. Sewa. U l-qudiem fuq l-art jgħidu soq l-qudiem. U fuq il-baħar jgħidu għaqdef. Let's go. X'jgħidlu għaqdef? Għaqdef? Ejju għaqdef. U kikun bil-motur. Jgħidlu għaqdef ukoll? Għaqdef. Xorta għaqdef il-qudiem għaqdef. Xorta għaqdef jgħidlu. Ġifieri għaqdef avanza hemm il-qudiem. Għaqdef. Iss. U din il-kilħat jufa. Per esempio korruzza fuq qudiem ngħidulek u fuq qudiem. U fuq wara jgħidulek fuq wara. Sewa. U tal-baħar jgħidu pruwa. Ekku. U poppa. Sewa. Pruwa qudiem u poppa wara, u xejn. Meta jipparkja vapur, il-karozza s-park ngħidu parkja. Imma vapur ngħidulu trakka. Trakka, ekku. Trakka. It-trakka. Fimt? Mela, għabek inti tkun isibt dak li tkun qed tfittex. Tajjeb. L-utilità ta' din il-ġabra, għalfejn hija utli din il-ġabra. L-ġabra hija forma ta' konservazzjoni ta' dak li jingħad fuq il-programm tal-elementi lingwistiċi u termini li ma' żmien jistgħu jintilfu jekk ma jiġux reġistrati. Jew lessiku li jekk ma ġiex imniżżel fid-dizzjonarji li għandna sa issa.
Ngħidu aħna pereżempju dan kien silta meħuda ħansebalkom silta meħuda minn programm tal-2021 tas-sena l-oħra fejn waħda msemmija titkellem fuq il-kelma ħut ħanisimgħuha ftit flimkien. Xi tkun ħut? Inselmulek. Inselmilkom. Fil-bidu smajtkom tajdu il-verb hu jew ħa. Issa jien niftakar għax jien anzjana li kien hemm waħda tiġi tbeħħilna l-ħaxix u tgħidilna pereżempju l-ommi tgħidilha ħut tara kemm hu sabiħ it-tadam. Ħut? Ħut. Hekk kienet tgħidha l-kelma. U aħna konna nitku konna żgħar għax qatt ma smajnija. Imma fakkartuni fiha. Imma kemm interessanti din qatt ma smajta fil-Malti. U jiena insomma forsi kienet għadha żomma fejn aħna waqqajnija. Eżatt. Ilu ta' xina għandha 85. Imma niftakara. Dik kienet ġajdinna daqsxejn, kienet tiġi. Kienet tiġi tbiħħilna dana. U intom kontu żgħar, jiġifieri. Jien kont żgħira forsi kelli 8 snin. Il-ħaxix kienet Kellha 8 snin, kellha 8 snin. Kien ikollha pereżempju t-tadam sabiħ. Ħut tgħidilha l-ommi. Ara kemm hu sabiħ it-tadam. Kemm interessanti. Dina qatt ma smajnija u. Ma jikbar minnek? Iva, ma issa nistaqsi lil sħabi li jistudjaw pereżempju il-prietki antiki bil-Malti antik ħafna. U naraw jekk għaċderet lil-Olvin Vella pereżempju, Dr. Olvin Vella. Kienu kollhom ir-raba tagħhom stess. Sewa. U minn fejn kienet hi? Minn Ħażebbuġ. Minn Ħażebbuġ. U inti minn Żebbuġija wkoll? Mista mux hemm noqgħod imma kont noqgħod. Hemmhekk kontu meta kont tismaħħa? U kienet Żebbuġija wkoll? Proset. U liema raħal minn Ħażebbuġ? Ħal-Dwin, ħal-Muxi? Fin-nofs isu, fejn tal-Anġeli ngħidu. Fin-nofs intom, orrejt. Tajjeb. Għattinna ħaġa sabiħa ħafna. Sinjura. U jili nipprova minn dak il-ħin. U ma taf kem tiswa din mi il-mijiet. Għatma smajti għajdajin u koll. Vera, ma. Fakkartu għilix għatma smajta jżiet. Ekku, fimta. Il-lum fimta wara dak iż-żwin kollu. Eżat, et mela għalik kienet tejtek dik. Tara, proset. Et nitalmu minn xulxin. Eżat. Grazzi ħafna, sinjura. Grazzi. Grazzi ħafna. Interessanti ħafna di. Il-kemm interessanti, dina rarità, insomma. Kultant il-programm tagħna kollu. Mela għana ma daw ukoll. Permess tek allura manka rikordju, permess tal-ġabra kieku din tkun mirrekordjata wkoll u wieħed jista' jiskoprija. Anka raġuni tajjeb. Dinja ġabra li taħdem id fit ma' recordings tal-programm, ma tistax taqra l-ġabra mingħajr ma jkollok recordings. Ma tistax hija pratikament inutli mingħajr recordings. Ma inti fiha m'għandekx l-ispjega, inti għandek biss il-kelma. Għalhekk dan ix-xogħol jiena mort tas-sorsawlini tal-recordings, smajthom, ikklassifikajt l-argumenti u dak li ntqal fuq kull programm, u għamilt referenza għal ħin li fih dan diskussi biex kemm jista' jkun tiġi faċilitat il-mod ta' kif wieħed jista' jmur lura l-ispjega oriġinali li tkun intqalet fuq il-programm minn fom il-kellim innifsu. U għalhekk din il-ġabra tista' titqies kważi bħala indiċi dettalja tal-programm rekordjati. Min jista' jsiba utli? Kull min jixtieq ifittex xi kelma jew espressjoni partikolari din qisha dizzjonarju ħaj. Hija paċenti qed tmur lura għal kelma mid-dizzjonarju tifsira qed tismaħha b'mod dirett mill-kelliem. Persuni li jixtiequ jfittxu termini marbutin ma' xi qasam partikolari, peress li għandek il-kliem marbutin klassifikati wkoll skont il-qasam partikolari, tista' tfittex eżempju f'snajja u tissib il-kliem marbut ma' dik is-sena partikolari. Jew min jixtieq jagħmel referenza għal xi recording partikolari tal-immoddi jew intervista. Uħud minn dawn huwa tassew diffiċli anke biex issibhom peress li dan huwa l-programm qed jitrasmetti wkoll xi drabi recordings mill-immoddi. Nista' ngħid anke jien stess pereżempju darba minnhom kombinazzjoni peress li jiena nagħllem fi skola wkoll darba kont iltqajt ma' silta meħuda mill-programm kienet fuq il-kebis tal-fanali.
kienet intervista mal-Kabis tal-Fanali u insertajt nallem il-Kabis tal-Fanali, il-poezija ta' Anton Buttigieg, u semmajt parti minn din l-intervista l-istudenti wkoll. Hija xi ħaġa li anke tiltaqa' il-Kabis tal-Fanali ma dekx taraħ, u qed tiltaqa' ma' xi ħaġa li hija realtà, daħħalhom iktar fil-kuntest u fil-ħajja tal-immoddi. L-aħħar ta' din il-ġabra dan ix-xogħol qed isir biex finalment jekk ara rrid kieku tiġi ppubblikata biex kulħadd ikun jista' jsibha, tkun kemm jista' jkun aċċessibbli għal kulħadd u tkun jista' jagħmel referenza għaliha kull min jixtieq. Kemmtejn tal-għeluq, nagħlqu daqsxejn. Sa mill-bidu wieħed mill-għanijiet ewlenin ta' dan ix-xogħol kien jipprovdi għodda kemm jista' jkun komda f'idejn l-utent. Kien proċess u xogħol pjuttost diffiċli biex tipprova toħloq l-aħjar metodu fil-fatt dejjem tiżviluppa tipprova tara l-aħjar mod. Anke bl-għajnuna tal-professur kien għeni wkoll anke tani idejja ta' x'nista' nagħmel biex nista' noħloq kemm jista' jkun ġabra komda, però dejjem hemm x'tiżviluppa, jiġifieri anke jekk għandkom xi suġġerimenti li tista' tirranġa bil-qalb kollha. Grazzi ħafna tal-ismajtuni, tal-segwejtu. Grazzi wkoll lil-Thomas u lil-Prof Mifsud anka l-għunet tal-programm palma ħafna huma ħobbu l-programm u għandu tal-pjattaforma li toffru u anka tal-għajnuna. U grazzi wkoll lil-Janika u lid-Dipartiment tal-Malti tal-din l-opportunità biex naqsam ix-xogħol magħkom ukoll. Grazzi. Grazzi, issa għandna ħina d-diskussjoni. Anka forsi min irid jitkellem online ukoll. Jekk għandkom xi mistoqsijiet. Biex tgħidilna kemm għamilt sissa għaliex għamlet numru ta' snin u kull sena tfisser 38 jew 39 programm mhux sewa. Jiena bdejt minn tal-2011, s'issa bdejt minn hemmhekk minn tal-programm ħalisem ta' Seħer il-Malti, 2011 u bħalissa qiegħda 2016 bejn wieħed u ieħor. Ġifieri għamilt qisu 5 snin, kważi 5 snin mill-programmi 38-39 programm kull sensiela. Ovvjament jieħdu l-ħin biex toħloqhom, biex tagħmilhom, għax tisma' terġa' tmur lura biex niżel kollox, taħseb daqsxejn li ma qasam jiġi pereżempju. Xi drabi wkoll anke diffikultajiet biex tikteb, nirċerka daqsxejn jiena wkoll ħalli nikteb il-kelma kemm jista' jkun tajba. Meta forsi kien hemm każijiet fejn xi dettall li jagħtu s-semmija ma kienx korrett. Hemmhekk iddokumentajta kif inhi jew forsi eliminajta biex ma jkunx hemm taħwit. Meta jkun hemm dubji ġieli nsaqsi anke lill-professur Mifsud għax anke jgħinni u forsi l-kliem jafhom iktar minni żgur xi jkun li jkun jaf xi kelma partikolari u jirranġaw jgħinni biex niktibha kemm jista' jkun tajba. Xi drabi kien hemm referenza għal kelma li tintqal tingħad pereżempju mis-semmieħ u ma tkunx korretta, u mbagħad inserta f'programm ta' wara ċempel xi ħadd ieħor korreġija u dik kont għamilt referenza li din hija korretta minn l-oħra. Biex kemm jista' jkun eħeb dak li jintqal ikun tajjeb. Proset ta' dan il-proġett vera importanti. Ma nafx hemm xi ħsieb ukoll li jsiru traskrizzjonijiet tal-programmi apparti r-recordings li biċċa xogħol kbira. Fil-fatt, meta l-ewwel darba li ġej biex nagħmel fi żmien it-teżi, l-ewwel programm li kont għamilt traskrizzjoni tiegħu x'għedt. Imma kien ħab pratika ta' kbira biex tikteb kull għandek ħafna ħin. Dan l-idea huwa li dan inti tirrekordja l-ismieħ. Jiġifieri nikteb dak li jintqal imma inti jekk tispjega titmur għall-programm propju. Barra minn hekk inti anke xerti varjazzjonijiet anke il-mod il-pronunzja li tintqal jien billi niktibilek mhux se tkun taf eżatt kif tintqal. Xi drabi fil-fatt nipprova nikteb
fejn tiġi speċifikata jkun qed titkellem partikolarment dwar il-pronunzja, drabi ktibtu ukoll il-mod fonoloġiku tiegħu. Ma ovvjament, l-għet mhux kulħadd kapaċi jaqra dik, il-kitba fonoloġika, bl-IPA, u inti jekk tisma' il-fom il-kelliem għandek l-aqwa referenza. U meta se jkunu aċċessibbli dik ma nafx għadni, ma nafx taqqas jiena. Nittamaw li m'għandhomux. Tajjeb, proset. Proset immens biċċa xogħol enormi, ħafna ħin tisma'. Għandi żewġ mistoqsijiet differenti minn xulxin. L-ewwel nett, xi kemm għandek kelmiet forsi jettaw jiena ma smajtix. Sissa, speċi kemm hemm kelmiet li inti identifikajt u niżilt fil-lista tiegħek. U t-tieni, jekk tiftakarx momenti meta intu tisma' emozzjonajt ruħek u għaliex? Mela, l-ammont ta' kliem ma nafx ngħidlek, però mhux ħażin. Jiena sissa l-iktar nifoka fuq li naqbad il-programm u nagħmel l-iskrutinju tiegħu. Il-lista tal-kliem mbagħad wara li lesti dik sensiela partikolari niktibhom wara xulxin. Ġifieri s'issa naqadhom kollha ħaniġu biex skont kif ħajġi l-aħjar mod biex ikun aċċessibbli għal ħadd ieħor. Però ammont kbir hemm programmi li jiġieli ftit programmi ma jkollhom xejn għax eżempju jkun fukat fuq xi intervista partikolari jew ma tkunx b'mod dirett. Skont xikun, però ħafna drabi jekk ikunu fuq xi programm fuq espressjonijiet għandek biżibilju ta' ammont sostanzjali ta' kliem u espressjonijiet. U xi drabi repetizzjonijiet ukoll, li dawk ukoll jiġu mniżla, ċoe jekk hija kelma li tiġi semmih jgħidha jerġa' jgħidha jiena niżilhom xorta. U mbagħad biex għax inti għandek referenza tal-programm partikolari, kien tissibhom xorta tista' ssibhom kollha. Tieni mistoqsija x'kien? Jekk inti tisma' daw il-programmi kollha 5 snin ta' programmi s'issa kważi. Kienx hemm momenti meta emozzjonajt ruħek? Intu tisma' ħafna. Jiena l-gost tiegħi vera jieħu ħin, jieħu ħafna ħin u konċentrazzjoni, per fl-istess ħin nieħu gost nagħmlu qed nitgħallem jiena wkoll hemm ħafna affarijiet li ma nafhomx. Ġifieri jiena nismagħhom jien nitgħallem bħas-semmija l-oħrajn li jkunu qed jisimgħu mid-dar. Din pereżempju ta' Hoot li qasmu miegħi wkoll Thomas u Professor Mifsud. Hija xi ħaġa hija skoperta, jiġifieri li inti tiskopri kliem li titgħallem dwar kelma li mhix, ċoe inti dawn pereżempju kienet jitqu bija x'in tittajt ħut u ħasbut tittajt tkellem ħażin inti fil-verità hemm raġuni warajja hija l-kelma id li aħna tlifniha llum, jiġifieri hemm ħafna affarijiet marbutin mal-lingwa iktar u barra minn hekk iktar milli ħafna drabi wkoll ta' gost tisimgħu xi daħqek. Xi espressjonijiet li jingħadu waqt li qed nisma' ukoll titgħallem tieħu gost jiġifieri iktar dak il-mod. Ma rridx noqgħod ngħid ħafna ta' imma aħna ngħidu l-mejda tal-weekend, il-mejda tal-ikel għax ikun waqt l-ikel sewwa u li għalhekk is-semmija nistednuhom ukoll. Għax bix-xieraq li mhux dejjem nitkellmu aħna qisna aħna li nafu u dan il-programm isir flimkien. Sewwa, niżilt ftit affarijiet jiena, l-ewwel nett kemm hu tqil ix-xogħol li kienet qed tagħmel. Ilejn ma toqgħodx tgħid wisq fuq għan-nifisha kif forsi nnotajtu. Imma fil-fatt tafu kemm hu diffiċli pereżempju biex issegwi kultant persuna waħda li tkun qed titkellem. Aħseb wara 3 min-nies sewwa għax normalment ikunu 3, aħna 2 u l-semmieħ. 3 min-nies qegħdin jitkellmu u jidħlu f'xulxin u trid tipprova segwi l-argumenti li kultant aħna tant isir mod sempliċi li naqbdu tarf ta' kelma u niżviluppaw minnha. Allura l-argument jerġa' jaħarbila jew trid tibdlu. Sewwa,
kif forsi notajtu minn waħda mill-intervisti speċjalment, jien ħafna drabi din tal-ħut kombinazzjoni kienet ċara li rġajt għattila iva rġaj dinna u dikna tal-limt namela biex ikonna d-dettalji vera u nerġaj dila allura minn fejn qabli tkun għalita ma biex tkun ċara iktar għax il-recording jibqa aħna ma nibqawx imma dak il-recording huwa rekordju. U tajjeb li ngħidha jien tallimt ħafna f'din il-ħaġa minn mix-xandara Gloria Mizzi. Mara brava ħafna illi kienet impressjonani kif tagħmilha tal-injoranta. Tagħmilha tal-inqas xandar li jifhem sewa biex tkun żgura li kulħadd jifhem kollox. Tibda tgħidlu allura iva żomm daqsxejn għax ma fimtiex. Jien kont inkun ndunajt mbagħad li altru li fehmita, imma tridu jirrepetija biex tkun żgura li dan. U dik hija naħseb ħaġa tajba ħafna fix-xandir. Aħna naħseb li dan il-programm nidħlu jisna f'xi ħaġa li diġà hemm nies oħrajn li jagħmluha u li qed jagħmluha. Sewwa nsemmi lil Lanfranco illi il-grupp tagħna veru ħaħseb ħafna x-xogħol tiegħu u kellu intervista miegħu tant affarijiet u anke ta' Karwana x'jismu tax-xandir. Gordon, sewa. Ta' Gordon Karwana. Li għarfu il-valur tal-radju, tal-kuntatt bil-radju. Aħna pajjiż żgħir, sewa, u għandna dan il-ġejt li nintlaħqu malajr. Jelħquna anka minn barra fil-fattu veru. U li qed nagħmlu aħna niddokumentaw il-kelma u naqbżu il-miktub. Jien apprezzajt dak li għattinti, Janika, biex inkiteb. Fl-istess ħin, f'ċertu sens, il-programm huwa dak il-mitkellem. Għax il-lingwa hija sħiħa kif nafu, għandna li aħna dejjem mal-kotba nistennewa il-forma miktuba ma fil-fatt. U hemm tara kemm jirnexxielek tagħmel kuntatt man-nies illi anke ma kif għedna ma jafux jaqraw forsi, ħafna drabi kien jgħidulna u ċerti diskors ninnotaw li ma għaddhomx jingħadu. Kienu jgħidulna imma jien ma nafx naqra u nikteb ta' illum draw li anke ma jafux jaqraw u jiktbu għandhom xi jgħidu. Sewwa u din li naħseb forsi sar xi ftit żvilupp fuq l-affarijiet ta' qabel. Għax qabel niftakar ħafna programmi fejn min jitkellem, naħseb anke aħna għamilniha, u bil-mod il-mod żviluppa. Min jitkellem kien jisu mod jew ieħor qed jitkellem dak li jifhem u qed jimla t-tazzi, mill-milja tiegħu qed jimla t-tazzi iż-żgħar tal-oħrajn. Mhux hekk. Naħna nemmnu verament li mhux hekk. U allura jiġi apprezzat kulħadd. U li l-lingwa hija pjaċir. Dik importanti. Inħossuha ħafna, aħna ngħidula d-deżerta tal-ġimgħa dik ukoll, tkompli mal-mejda. Jiġifieri li il-lingwa għandha tkun element ta' pjaċir. Ħaġa oħra li forsi għamilna ftit ħsara fl-istorja tal-Malti għax irbatnieh mal-ortografija korretta, ħafna nies għalihom hija lajnu l-akka u l-poeżiji li kellhom jistudjaw bl-amment flok jħobbuhom. Sewwa. U allura rridu naħseb tallimna nindirizzaw dawn l-affarijiet insomma. Sewwa kien hemm dan dwar l-utilità ta' dan ix-xogħol eventwalment il-lista tal-kliem sa jintrabat imbagħad ma' l-ewwel dizzjonarju li jiġi aġġornat. Jiġifieri hemm ħafna informazzjoni żgur
illi se tista' tidħol. U dwar il-sorpriża illi semma Adrian sewa, iva, meta tara ċertu kliem illi jiena fid-dizzjonarju ħdimt ma' Jose Colina, kemm il-darba għamilna salib fuq il-qabar ta' kelma sewa illi mbagħad fil-programm għax tkellimna ma' n-nies jew għax semawna n-nies ċemplu naqolna leta dik għadna ngħidu aħna u dik hemmhekk dak il-ferħ sewa bħal ċerti pjanti il-gingo biloba per eżempju li hija skoprew kien jaħsbuha li fossili, jisibuha fossili, u mbagħad sabuha f'żona fiċ-Ċina fejn kienet għadha ħajja. U llum xterdet mad-dinja. Sewwa, u l-istess dan il-kliem, dil-kelma ħud hekk, dikha fil-fatt imbagħad wara fittixnija dak il-ħin ma kenniex l-affarijiet magħna u tinsab biss għall-inqas reġistrata fid-dizzjonarju ta' Teżan, ġifier qed nitkellmu s-seklu 17. Xorta beqgħet ħajja, sewwa, kienet għadha ħajja sa is-sinjura għandha 85, issa 86 naħseb, sewwa. U qalet li l-mara kienet xieħa, ġifieri morru ftit lura, imma xorta għandek qabża kbira sewwa li konna qegħdin ngħidu id-de m'għadix teżisti qatt ma nstemet issa. U dan huwa il-pjaċir tal-lingwa. Prosit bla dubju tal-paċenzja kollha u tax-xogħol li qed tagħmel. Nixtaqt nirremark nagħmel nota xkejkna jien kif qed inti vera aħna jkollna ħafna telefonati minn anzjani. Għaliex ħafna anzjani għadhom isegwu r-radju, ħafna anzjani jċemplu. Iż-żgħażagħ mhux għax jien xi żagħżugħ, imma jien stess ma nħossix fija li naqbad telefon u nċempel fuq ir-radju żgur li. Però mbagħad għandna ħafna messaġġi li jidħlu u kemm ilu l-Facebook u kemm ilna li nużaw il-WhatsApp jiktbunna ħafna u hemmhekk ninnutaw anke għax mill-Facebook tara l-uċuħ. Ħafna żgħażagħ li qegħdin jilħquna bis-saħħa tal-Facebook u tal-WhatsApp. U tajjeb li din ħaġa tkun nuru l-istampa kollha għaliex il-programm qed isegwu anke żgħar u anke studenti universitarji illi ma nisimgħuhom qatt vera daw ma jċemplux, imma jiktbunna ħafna. U minn ftit snin lura hawn ukoll għandna poeta illi jiktbilna il-poeżiji u fil-fatt issa qed niġi nseh li tagħmel sens illi naddulek il-poeżiji tiegħu għaliex fil-poeżija tiegħu ħafna frażijiet u espressjonijiet u djomi illi tajjeb illi ninkluduhom ukoll fil-lista. Ġifieri nistgħu nieħdu ħsieb. Imma part mela. Jiena għandi referenza tal-programm, tal-programm id-data u liema poeżija. Issa bess li jiena lejn diġà spjegattila xi ħaġa tkellimna qabel, jiena nħobb ir-records tal-futbol. Sa sibt li għadda wasalt 85 poeżija li grazzi għalikom inqraw matul il-programm. Jien dejjem jew forsi għax għandi fissazzjoni u dejjem esprimejta li nżomm mas-suġġett. Kemm jista' jkun jiena daqsxejn rett li nżomm mas-suġġett. Ukoll nipprova indaħħal element ta' idjoma u qawl. U din annotajt għandi neputijiet, tnejn minnhom hawn Malta ta' 14 u 10 snin. U dawn, disgrazzjatament, forsi ma ġew forsi ċirkostanzi jidru fl-iskola donnu, ma nafx qed ngħidha hekk bħala wieħed minn barra, hemm nuqqas tal-użu tal-idjoma fil-kitba ta' tfal. Issa veru ċertu affarijiet inbidlu, hija verità. Però ċertu idjoma billi tidħol ma jfissirx li inti għandek tibqa' tuża dik l-idjoma fil-ħajja ta' kuljum, imma jekk qed tikteb komponiment, storja u ddaħħal idjoma jew tuża qawl, x'fiha ħaża. Jien nipprova hekk fil-fatt jistgħu jiġduh Thomas u l-professur li mal-poeżija, apparti l-poeżija, ġieli nagħmel referenza għal liema idjomi jew qed ngħid u barra minn hekk ħaġa li jiena fit fuqha wkoll nagħti l-krettu minn fejn inkun ħadd. Mela jiena nieħu ħsieb nikteb
mill-liema ktib ħadthom u l-awtur. Dik jien nemmen fiha ħafna. Għax donnu jiena ma nħobbx naqbad u ngħid xi ħaġa jienu donnu dak ikun ngħid ara dak hemm bravu għax hawn. Le, jiena dak rajtu. Min hemmhekk ħadtu ma nisħi xejn ngħid. Ġifieri ħanejtek ħafna mill-poeżiji li ktibt jien huma is-suġġett biex ngħidlek ingħatali għandi oħrajn li ktibt min jgħaddin. Jien għandi llum għandi mal-150 poeżija uħud minnhom anke twal. Ma ħafna minnhom għall-programm. Għandi 85 u hemm oħra li ma nqrawx imħabba ċertu ċirkostanzi li ktibthom espressament fuq titlu fuq is-suġġett tal-programm. Il-insegwih jogħġobna ħafna u nieħu l-opportunità biex ningrazzja lil Thomas u lill-Professur Mifsud li tuni opportunità għax jiena s'issa għandi 67 sena ma xandart imkien. Grazzi ma għalihom x'għandu fuq il-programm. Batinna mistoqsija il-Professur Bernard Mikallef, proset immens lejn laqatni ħafna l-kunċett ta' dizzjonarju ħaj. Wara kollox id-dizzjonarji jinbnew minn prattika simili għal dik tal-programm Seħer il-Malti, iżda binqas mezzi teknoloġiċi milli għandna llum. Tista' telabora ftit fuq il-kunċett ta' dizzjonarju ħaj? Ngħidu aħna taħseb li jistgħu jitlaqgħu flimkien il-programm u mezzi diġitali ta' arkivjar biex tinħoloq pjattaforma teknoloġika b'saħħitha li taħdem bħal dizzjonarju aġġornat kontinwament. Dizzjonarju li jinkludi aktar varjanti milli forsi nobsru li hemm tal-lessiku li nkunu ksibna mid-dizzjonarji stampati. Taħseb li hemm lok biex varjanti fl-idjoma, fit-tifsir u l-bqija li ma jidrux fid-dizzjonarji stampati ikollhom pubblikazzjoni dedikata għalihom biss bħala suppliment tad-dizzjonarju li għandna? Ja, fil-fatt, eżatt huwa naħseb timxu għal-realtà tal-lum qabel ma kenniex dawn il-mezzi teknoloġiċi u ma tistax ma timxix mal-mezzi teknoloġiċi, ġewwa ma' soċjetà tal-li ngħixu fiha. Il-fatt kif qal Prof Mikallef stess, jiġifieri huwa eżatt huwa dizzjonarju ħajna li ktajtu dak li semmax qabel il-dizzjonarji kienu jittieħdu minn fom minn stess u kienu jieħdu nota tagħhom ta' dak skont il-kliem li jintqalu jinstema'. Issa b'dan il-mod permezz din il-ġabra jinġabru wkoll il-varjanti, fil-fatt jien anke nieħu nota tal-varjanti li mhumiex fid-dizzjonarju miktub ippubblikat diġà. Dak il-mod nixtieq jiena nittama li jkun impossibbli li noħolqu xi ħaġa online li tkun tista' tiġi aċċessata minn kulħadd. Mhux biss kif edna, anke hija xi ħaġa naturali naħseb id-dizzjonarju sar kważi bil-kemm sar jintuża dejjem tfittex online. Sena l-ewwel ħaġa tmur tfittex Google, tfittex imkien online biex tara il-tifsira. Ġifieri kieku dizzjonarju li jinvolvi dawn il-kliem fost ħafna oħrajn li jibqgħu jinġabru jiġifieri b'mod fuq mezzi teknoloġiċi ħajkun kieku naħseb l-aqwa mod biex jiġi aċċessat minn kulħadd u jibqa' preservat kollox online u ekku. Ekku, u peress li għandek anke reġistrazzjoni tal-recordings kikun b'xi mod li jkun jista' jinstema' bħalissa m'hemm xejn tipo Fil-fatt naħseb li dik l-ikbar differenza aħna minn dak iż-żmien law hemm il-kelimet pereżempju fuq il-Facebook tista' taqbad u tistaqsi mistoqsija u jogħġbok ħafna nies. Imma aħna fil-kastana importanti qed tisma' għandek ismih, ġifieri wieħed irid kieku jikkunsidra idealment ikun hemm il-klips ukoll. Eżatt, u barra minn hekk li għandek il-fatt li għandek l-idjomi u l-espressjonijiet li fid-dizzjonarji, il-kliem ikollok m'għandekx espressjonijiet li dawn qed jittieħdu u qed jinġabru u inti tista' tismagħhom u tisma' kif jintużaw ukoll. X'naħseb dik hija importanti wkoll mod kif jintużaw ikunu aċċessibbli jkun tgħin ħafna jiġifieri. Jiena nsejt imma rrid insemmi li l-ħsieb tagħna huwa li mmorru fuq Malti MT, jiġifieri dak is-sit kbir sabiħ li għamel id-Dipartiment Veru tal-Malti bil-ħila ta' diversi nies imma Adrian
u żgur Michael, Spanjol u veru. U l-idea li jkun hemm bażi elettronika li fija jinġabru dawn lejjun kollha li qed insemmu hija importanti. U l-vantaġġ tagħha li jkollok il-kelma mitkellma. Aħna dejjem għedna li dejjem ngħidu li l-dizzjonarju ma jeżistix propjament. Id-dizzjonarju jeżisti biss fom in-nies. L-oħrajn huma kopji batuti. Sewwa, waħda daqsxejn aħjar mill-oħra ma anke l-aħjar wieħed jibqa' nieqes ħafna milli jirrifletti eżatt il-lingwa tan-nies. Sewwa, nittamaw li b'dan il-mod nkunu qegħdin ngħinu xi ftit. U ħasra li kieku programm billi fih tant informazzjoni jintilef u ma jkunx irreġistrat. Ikun għandna xi ħaġa anke il-vuċi tal-kelliema. Ekku, nkunu rridu. Darba tkun aċċessibbli online. Rridu permess tax-xandir ovvjament tal-djar tal-fejn saru l-programmi u ma naħsibx li għandhom dan dejjem sebna kooperazzjoni. Sur Thomas Paċ tal-programm illi nsemmikom ħafna u kien dispjaċir tiegħi meta kontu waqafkom ċertu stazzjoni mal-fajja tagħna smajtkom fuq stazzjoni ieħor. Ngħidilkom li nhar ta' Sibt tal-Indja huwa festa tal-Malti mistennija jiena u nirringrazzjakom ħafna u nibqgħu ċerti li nagħmlukom inħeġġeġ kulħadd biex jisimgħu dan il-programm. It-tieni ħaġa li nixtieq ngħid grazzi kbira ħafna ila li ġdejjem kienet il-ħsieb tiegħi li ngħid imma programmi bħal dawn kif ħajdu għaddi kif jista' jkun. Fil-fatt veru nirringrazzjak li ħafna napprezza x-xogħol ħafna tiegħek. U tieni ħaġa l-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid hija biex ma ntemmuhomx hija li dan il-programm li ġennuhom iktar u iktar Malti għaliex ġalli napprezza iktar u iktar il-kliem u l-idjum kbir li kienu jitkellmu magħna ilna l-inti għajdu m'għadhomx magħna imma dan il-programm ressaqna ħafna viċin ħafna tagħhom. Nirringrazzjakom ħafna. Grazzi tal-ismajtu. Grazzi tal-intervent. Proset. L-għed proset tal-din il-PowerPoint detaljata tax-xogħol kollu. Li xtaqt saqsik ġieli sib diffikultà l-espressjoni idiomatiċi bħalma qassurċini ħafna miż-żgħażagħ u tfal ma jafuhomx. Imma kultant anke t-tonalità ma tafx ikunx sarkastiċi. Ġieli sibt problema li kollok forsi tisma' recording biex tara xi tfisser eżatt dik l-espressjoni. Jiena li kont nisma' minnha n-niet u mixju ġifri ħafna minnhom anke il-mod kif jgħiduhom tista' tgħodhom mis-sens, imma aktarhom moqrijin tista' jistgħu jiżvijawk. Tista' titlef eżatt. Jiena ma niktibx l-ispjega tagħhom, jiġifieri jien ngħidlek tismagħhom. L-espressjoni x'inhi ma tittismagħhom u hemmhekk tieħu tonalità. Issa pereżempju fil-każ pereżempju li semmejt tal-espressjonijiet sarkastiċi, xi drabi jiena meta jkun xi idjoma fuq suġġett partikolari nikteb li idjoma marbuta ma' dak is-suġġett, jew xi qawl marbut ma' dak is-suġġett. Però jekk hija inserta pereżempju hemmhekk qed titkellmu fuq is-sarkażmu, jiena nikteb fit-titlu tal-argument huwa espressjonijiet sarkastiċi. Mbagħad xi drabi l-iktar mod li nista' nagħmel jiena biex tiġi tidher it-tonalità xi punt eskamattiv, però ma tantx nista' nagħmel jiena bil-kitba, għalhekk importanti li tisma' il-recording. Ġifieri dan huwa għandek id-dokument kieku għandek il-kliem
Mbagħad ħadd tista' tisma' kif tinqara tara fil-fuq it-tonalità u xir tifisser il-kelliem permezz tiegħu. Naħseb li meta nikdbu nkunu mmorru pass lura, mhux pass il qudiem, fis-sens li il-kelma għandha intonazzjonijiet u hekk illi ma jirnexxinniex naqbduhom l-iktar li għandna dawn il-ftit simboli tal-esklamazzjoni u l-mistoqsija, imma anke fiħdan dawk hemm ħafna u ħafna differenzi. Iġifieri ma nkunux qegħdin nittilfu ħafna meta nżommuhom nisimgħuhom biss, inkunu nitilfu meta nikdbu. Għax il-kidba tibqa dejjem imperfetta ħafna, sewa. Forsi l-aħħar kumment ħalli ma qed resina. L-dizzjonarju, il-kliem ta' dizzjonarju sar żvilupp kbir matul is-snin, sewa, u iktar qed isir. Saret demokratizzazzjoni tal-ġbir tal-lingwa. Ġifieri qabel kienu jistrieħu fuq il-kidba tal-kittieba tajbin. Daw kienu jiddeċidu jekk kelma tidħolx fid-dizzjonarju jew le. Meta ġi Dr. Simpson kien il-mistieden tad-dipartiment li kien il-direttur prinċipali tal-Oxford English Dictionary qegħdin ngħidu l-ikbar awtorità fuq l-Ingliż, kelli di diskussjoni, għatlu aħna nagħmlu programm żgħir fuq il-Malti. Għetlu u dan il-kliem li nisimgħu aħna ħerqanin li jidħol fid-dizzjonarju tagħna. Għalli aħna ma nistgħux. Għaliex aħna il-kelma trid tkun miktuba, dokumentata bil-kidba. Jekk anke nisimgħu rekordjata, daqshekk mhux biżżejjed trid tkun miktuba. U din hija tradizzjoni tagħhom li il-kliem jinġabar mill-kittieba, mill-kidba tal-kittieba. Illum le, illum, ġifieri f'dan aħna ma rridx ngħid aħna iktar moderni, ma aħna għax bdejna tard ħlisna ftit mill-isfortuna tat-tradizzjoni ironikament, ġifieri. Allura, illum il-lingwa tinġabar mill-internet, per eżempju, sewa fej kulħadd il-kelma tiegħu tot, sewa, illum immorru biex naraw jekk kelma teżistix, nidħlu fl-MLRS, per eżempju, fil-Malti, li mhijiex li fġabra fejn kull min jiftaħ ħalqu u kull min jikteb. Sewa, huwa rappreżentat. Anke jekk miktuba ħażin. Naturalment il-kitba tista' tirranġa ġifieri eventwalment, imma l-kelma li teżisti u kif qed juża, allura hija aktar aġġornata wkoll. Naturalment. Ġifieri dil-bidla fid-dizzjonarju saret u naħseb li mezzi bħal dawn li jikkomunikaw direttament man-nies u mhux permezz għall-filtru jgħaddu mill-filtru bil-fors tal-awtur. Sewwa, jagħmlu ġid biex ikonna stampa vera tal-lingwa tal-lum. Kont tħalli l-lingwa hija ħajja, inti ma tistax qed tiktieħu biss mill-kittieb. Il-bqija tal-poplu ġifieri xi jitkellem, mhux kapaċi jaqqas ġifieri naħseb hija preġu wkoll għandha tal-anqas nistgħu nagħmlu nżommu rekord ta' dan l-affarijiet. Nafxem xi mistoqsijiet tal-aħħar. Tajjeb, grazzi mill-ġdid. Qabel nagħlqu nirringrazzja lill-koordinaturi ta' dan il-proġett dwar it-tradizzjoni orali, lill-Professur Adrian Grima, Dr. Michael Spanjol, il-Professur Manuel Mifsud u membri oħra li jgħinu Rita Saliba, Giusi Gatt, Michael Degwara u Daniel Bezzina. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed inħabbru wkoll it-taħdidiet ta' as-sena akkademika li jmiss. Se nkunu qed inħabbruhom fis-sit tradizzjoniorali.org u l-paġna ta' Facebook it-tradizzjoni orali.
u anka fuq Malti MT. Grazzi ħafna.